meta nibda nitħakina jisni mid-daħk ma nieqaf u madwari malli nibda zakku bid-daħk iżom kulħadd id-daħk tiegħi żlonk jittieħed u fejn hemm jien hemm lena żgur meta nidħak kulħadd jidħak kulħadd bilena qalbu tfur fid-dar fit-triq fl-uffiċċju dejjem nidħak bid-dak tad-ġurnata mingħajr anqas biss nara waqt li kien fuq il-mejda nidħak bla waqtin u saħansitra rieqet hemm min jgħid nidħak jien min jgħid li niblaħ u min jgħid li jien buffun tal-klim tax-xejn ma nagħti u ma nismaħx ikun x'ikun min jgħid li jaqaf għam ftit tas-serjetà u bitweġiba f'wiċċu nibda nidħak mediċina żgur m'hawnx bħala kien jgħidli dejjem il-papa għandek x'għandek plunk jgħaddilek kif tibda tidħak għalek mela idku bħali għax minn id-dinja ħadd-xejn ma nidħak jiena tidku intom kulħadd jidħak fid-dar fit-triq fl-uffiċċju dejjem nidħak bid-daħk tad-ġurnata mingħajr anqas biss nara waqt li kien fuq il-mejda nidħak bla waqtin u saħansitra rieqet hemm min jgħid nidħak jien min jgħid li niblaħ u min jgħid li jien buffun tal-klim tax-xejn ma nagħti u ma nistmaħx ikun x'ikun min jgħid li jaqaf għamel ftit tas-serjetà u bitweġiba f'wiċċu nibda nidħak min jgħid li niblaħ u min jgħid li jien buffun tal-klim tax-xejn ma nagħti u ma nistmaħx ikun x'ikun min jgħid li għamel ftit tas-serjetà u bitweġiba f'wiċċu nibda nidħak